wiċċi fuq is-sottospecchio, mal-ħajt tal-intrata, fuq it-twaletta, fil-vetrina ta' Imnedija kollaborazzjoni letterarja li se tara sensiela ta' workshop fl-iskejjel primarji ta' Ħażabbar u fid-djar tal-anzjani tal-Fgura favur il-ħolqien ta' xogħol letterarju. Din l-inizjattiva maħsuba li tħaddan id-diversità lingwistika u kulturali se ssir b'kollaborazzjoni bejn il-Festival Integrarti, Inizja Med u l-Kunsill Reġjonali tal-Port. Il-workshop se jibdew f'Ottubru. Din l-inizjattiva xprunata mill-Festival Integrarti li laqqa kittiba minn 6 pajjiżi differenti kif spjegat id-direttur artistiku ta' Inizja Med Lijen Ellu. Il-festival issa wasal fl-20 edizzjoni tiegħu u allura huwa festival għal qalbna ħafna din is-sena biddilna wkoll kemm xejn il-format u kull sena naħdmu sabiex nresqu l-letteratura viċin in-nies. Spjegat li f'wieħed mill-avvenimenti ta' dan il-festival 3 awturi Maltin Omar Nxea, Simon Spiteri u Michael Zammit raw siltiet mill-kodba tagħhom. Ma' TVM News Omar Nxea fisser l-importanza ta' dan il-festival. Festival bħal dan huwa tajjeb ħafna l-kittieba għaliex niltaqgħu ma' ħafna nies ġodda u potenzjalment qarrejja ġodda. Jiġifieri ħafna mill-kittieba għandhom il-qarrejja tagħhom, però festival bħal da qed nara hawnhekk pereżempju llum ħafna nies li ma nafhomx, allura se naqra l-udjenza li għadna qatt ma qrajt għaliha. Intqal li din l-attività li fil-birgu laqqet ammiraturi tal-letteratura Maltija innithom jesponu l-arti tagħhom għall-udjenzi akbar.